nitpaxxew biha. Imma mbagħad tiġri xi ħaġa fil-ħajja tagħna. Ikollna ħafna kompromessi. Naf li dik il-verità nagħżilha imma minħabba ħafna kompromessi li jien ikolli maħlejja kull tip ta' kreatura x'kull ma fid-dinja huwa kreatura t'Alla, mill-ġid materjali, mir-relazzjonijiet, mill-idejat tiegħi stess. Dik il-verità bil-ġibda kollha li nħoss lejja nibqa' xorta waħda fil-prattika ta' ħajti anki jekk forsi bil-fom ngħid li hija l-ewwel ħaġa għalija ma npoġġiha qatt fl-ewwel post. Tant li b'saħħta jew grazzja skont dak li nagħżel jiġi l-mument li jiena rrid nagħżel bħalma ġie għal Erodi. Għażel il-vuċi li kienet ixxandar il-verità jew inkella dak li kienet iżommu l-bogħod minnha. Erodja kienet diġà għażlet li tkun kontra l-verità. Erodi kien għadu ma għażilx u ħafna drabi għal grazzja t'Alla aħna iktar bħal Erodi milli bħal Erodja. U ma nistaġbux li quddiem nofs is-saltna ġalet lil binta tagħżel ras mejta. Għax dak il-bniedem kien l-unika impediment milli dik il-mara tieħu dak li riedet, imma mhux għax għaddiet mit-triq it-tajba, għax marret head on mal-verità. Marret kontrija. U l-verità jekk ma nagħżluhiex illum jew għada ħansibuna niġġieldu kontrija għax ma tħallinniex noqogħdu bi kwietna. Mhux għax il-verità Kristu kattiv u ma ħallinniex noqogħdu bi kwietna jekk ma nagħżlux lilu, intoqgħod hemm u jien noqgħod hawn. Imma jekk qalbna ġiet maħluqa għalih, kif tista' toqgħod bi kwieta jekk mhux tagħżlu? Tant illi jekk ma ssibx il-mistrieħ tagħha fih, tkun trid tkun kontrih. Ejja ma nħallu xejn jorbotna bil-kompromessi milli nażlu lil Kristu. Nażluh ta' kuljum fl-affarijiet iż-żgħar tal-ħajja. Ħalli meta jiġu għażliet kbar insibu anqas diffiċli. Hekk li ħajjitna b'għażla żgħira wara l-oħra tkun dejjem qed tagħżel l-istess ħaġa lil Kristu l-ewwel u qabel kollox. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejja rresqu hekk dawn it-talbiet tagħna quddiem il-Missier li jinsab fis-smewwiet li bagħat il-kelma tiegħu lill-Ibnu l-Waħdieni biex ireġġana għandu. Ejja nitolbuh il-kol kemm aħna flimkien bħala Knisja miġbura fl-Ispirtu Santu. Missier, dawwalna bil-kelma tal-verità tiegħek. Għamel li dejjem aħna nażluha u nażlu lilek l-ewwel u qabel kollox nitolbu. Tħallina qatt li ħajjitna nibnuha fuq il-kompromessi imma li ngħixu verament bħala bnedmin liberi imdawlin mill-unika verità li tista' ssalvana. Nitolbu. Nitolbu għal pellegrini kollha li jiġu f'dan is-santwarju ifittxu il-faraġ tagħhom għand il-verità. Ħalli hekk għad-dawl ta' Kristu li jitlaqqahom miegħu ikunu dejjem infarġin f'dak kollu li għandhom bżonn. Nitolbu. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna.
jubitek tajna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir lilna l-ħobs tagħna. Il-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, il-nasem il-natura divina ta' Kristu, kif hu jissir fil-fred. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek. Frott id-dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikun nasem. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, bl-offerta li qegħdin nagħmlulek, nitolbuk iżżommna dejjem fit-triq dritta tiegħek kif għallimna San Ġwanni l-Battista il-leħen jgħajjad fid-deżert li urina bil-qawwa kbira bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Aħna nfaħruk bil-eġubijiet li għamilt f'San Ġwanni l-Battista il-prekursur ta' ibnek li jint qollejtu fl-aqwa ġieħ fost dawk kollha li twildu minn nisa sa minn qabel twelidu huwa qabeż bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem u t-twelid tiegħu kien ta' ferħ kbir għal ħafna u waħdu fost il-profeti kollha wera l-ħarruf tas-sakrifiċċju tal-fidwa tagħna. Għamed bl-ilma lil dak li tagħna l-magħmudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li jqaddes u bit-tixrid ta' demmu tagħlaq għaxieda għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek li ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħaj l-ħobs rad il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħaj il-kalċi reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha.
għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru ta' Kristu tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajrax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokol tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Ġorġa Żammit li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna għal ma naħfru lil min ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Agħtina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla. ħarsinu fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
tal-ton li inti tajtni, kun jisminna b'ħajja ta' dejjem. Irċivejna l-Ġesu ġo qalbna, l-unika verità li tista' ssalvana u l-unika verità li hija worth it li ħajtek kollha tibnija fuqha. Ejja nogħżu din il-verità ġo qalbna f'dan is-skiet u nitolbuha tkompli ddawwa lil ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu aħna u nġeddu t-tifkira tad-daħla ta' San Ġwan Battista fis-sema, nitolbuk mulej biex nitalmu nagħtu ġieħ lis-sakramenti tas-salvazzjoni tagħna li rċevejna u nħossu l-ferħ tal-ħidma tagħhom fina bi Kristu Sidna. Ngħidu 3 Ave Marijiet f'ġieħ 3 ijiem li Sitna Marija damet fil-qabar. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.